نسملكم الاكو مالدان البولتين سخيختا اخباريت نبلو الاول بالجريت ولنين اللي كان ماتو الجرناتا اللون تحبرت الموت تا سيغريتاريو بارلمنتاري البوستا والتليكومونيكاسيونيت السوبر موسكات دلغاتيوني منيستريالي مارت الفانتين بيات التحديد دوار انفستيمنت مالتا لونيوني سوفيتيكا سارو لا دوار الكوستيوني تا ليتوانيا في نيويورك ميتت لاتريتشي سفيديزا غريتا غابو il-President tal-UEFA wasal Malta biex jiħussem fl-20 kungress tal-UEFA, l-aħbarijiet f'aktar dettall huma dawn. B'nadar fuq bini pubbliku llum it-tajjar mezzaska bħala sinjal ta' luttu wara li tħabbret il-mowt ta' segretarju parlamentari għall-posta u telekomunikazzjonijiet is-Sur Pierre Muscat. Is-Sur Muscat miet fil-5 ta' Dolodu fl-isptar sal-luqa fl-età ta' 38 sena. Wa kien miżżewweġ lill-Felicity u kellhom 3 tfal. Il-funeral tiegħu ser isir għada wara nofsinhar. Il-funeral jitlaq mill-isptar fis-satejn u kwart għall-Knisja ta' San Pawl fir-Rabat fejn isir lu qudisa preżenti kadavere. Il-Partit Nazzjonalista ħabbar li jħassar l-attivitajiet politiċi tiegħu għal din il-ġimgħa bħala sinjal ta' luttu. Il-partit wara soba għall-mowt ta' Sur Muscat li se jaħlu bħala politiku żagħżugħ, onest u ħabriki u fakkar fix-xogħol li jagħmel tul it-3 snin bħala segretarju parlamentari. Il-General Workers Union uriet is-soba tagħha f'isem l-imseħbin tagħha speċjalment dawk li jaħdmu f'dipartimenti u korporazzjonijiet konċernati. Meta ċieħor ta' soba imbagħad sar misejjem tiegħu il-Konfederazzjoni ta' Trade Unions Maltin. Il-Partit Nazzjonalista u l-General Workers Union waslu kondoljanzi tagħhom lill-familjari ta' Sur Muscat. Il-Prim Ministru, Ministri u Segretarji Parlamentari llum ukoll żaru lill-familja Muscat biex iwaslu l-kondoljanzi tagħhom. Se nxandru issa profil dwar il-karriera tas-Sur Pierre Muscat. Sa minn żożitu Pierre Muscat mexa fuq il-passi ta' missieru u fl-1971 beda l-attività politika mal-Partit Nazzjonalista sew ġewwa Rabat kif ukoll fiħdan il-Movement Żgħażagħ. Huwa kkontesta l-ewwel darba l-elezzjoni tal-1976 f'isem il-Partit Nazzjonalista iżda ġie elett sentejn wara f'elezzjoni każwali wara l-mewt tan-nutar Semja Bela. Pierre, kif kien jaħuh il-Kostitwenti, baqa' jiġi elett fl-elezzjonijiet tal-1981 u l-1987. Minn fuq il-bank tal-Oppożizzjoni, Pierre Muscat kien il-kelim uffiċjali dwar l-affarijiet li joltu l-konsumatur u wara kien ix-Shadow Minister dwar il-Ministeru tal-Investimenti Parastatali u tal-Poplu. Wara l-elezzjoni ta' Mejju 1987, il-Prim Ministru Edi Fenech Adami ħatru bħala segretarju parlamentari responsabbli għal posta u telekomunikazzjonijiet fiħdan il-Ministeru tal-Iżvilupp tal-Infrastruttura. Fil-qasam tal-posta huwa wettaq ħidma kbira bil-ftuħ ta' 4 frat tal-posta f'Malta u 3 f'Għawdex, uffiċini postali u suboffiċċji. Tul il-ħatra tiegħu ġew introdotti f'Malta l-Aġenziji Filateliċi ma' pajjiżi barranin u servizz tal-kurjer magħruf bħala EMS. Iżda huwa jibqa' mfakkar bħala bniedem li fi żmienu għall-ewwel darba fl-istorja tal-posta ġew impjegati postiera nisa. F'Settembru tal-1987 ħadem biex blajnuna tal-Unjoni Internazzjonali tat-Telekomunikazzjonijiet jiġi mfassal pjan fit-tul biex tiġi mibdula s-sistema kollha tat-telefon minn waħda elettromekkanika għal waħda diġitali. Dan il-pjan mhux biss lesta u ġie ppreżentat lill-Prim Ministru mis-Segretarju Ġenerali tal-ITU Richard Butler f'April tal-1988 iżda beda jiġi attwat immedjatament. Inħoss li fi żmien qasir sar ħafna xogħol u dan għandu jimlina b'kuraġġ sabiex inkomplu l-kol flimkien amministrazzjoni, management u ħaddiema nistinkaw u nagħmlu l-għalmu tagħna sabiex inkomplu dan ix-xogħol li bdejna, xogħol li jiena ċert ser ikun ta' benefiċċju kbir sabiex nilħqu dejjem livell aktar għoli ta' għejxien għalina u għall-familji tagħna. F'Deċembru 1988 sar l-ewwel kuntratt ma' kumpanija Italjana Fatme u 9 xhur wara ġie inawgurat l-Exchange Internazzjonali ġdid. Jingħata bidu għall-installazzjoni ta' 74,000 linja diġitali sa' tmiem l-1990 flimkien ma' xogħol ieħor ta' trasmissjoni ta' 100 km ta' optic fiber cables. Matul dan għaż-żmien nbnew 5 exchanges ġodda lokali u dan il-pjan jaħseb biex is-sistema tat-telefon kollha tkun waħda diġitali sa' tmiem is-seklu.
Il-ħidma ta' Pierre Muscat fil-qasam ta' telekomunikazzjoni kellha wkoll għarfien internazzjonali meta f'Mejju tal-1989 kien l-ewwel membru tal-Gvern Malti li ġie maħtur viċi chairman tal-konferenza u membru tal-Kumitat ta' Tmexxija fis-sezzjoni plenarja tal-International Telecommunication Union li saret ġewwa Nizza. Dawn kollha flimkien mal-introduzzjoni tal-packet switching bl-għanuna tal-Gvern ta' San Marino, l-introduzzjoni tal-radio u telefon fil-vetturi u l-installazzjoni tal-Earth Station mal-Australia u ma' monumenti ħajjin tal-ħidma tal-Segretarju Parlamentari Pierre Muscat. Il-Segretarju Parlamentari għall-Industrija, is-Sur John Dalli, qed imexxi delegazzjoni uffiċjali fil-Vantimbi.